Waqt intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista l-ħadd filgħodu l-Prim Ministru Lorenz Gonzi tkellem dwar il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. F'intervista ta' sija fl-ebda ħin ma ċaħat li kif jirriżulta mir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea ippubblikat din il-ġimgħa, Gvern Nazzjonalista wara l-elezzjoni li jmiss jerġa' jolli l-kontijiet tad-dawl. Skontu l-Gvern tiegħu għandu pjan għall-qasam tal-enerġija u fost oħrajn semma l-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara li suppost ilha li bdiet topera minn Ġunju li għadda. Xi ħaġa li ma saritx minħabba ħsarat li rriżultaw f'diversi magni tal-Power Station il-ġdida. Il-Prim Ministru iżda fl-ebda ħin ma semma dawn il-ħsarat. Barra minn dan, għandna l-Power Station ta' Dellimara, il-Power Station ta' Dellimara estendejnija, illum għandha 8 turbini ġodda. Minkejja l-ħafna weddiet tal-Partit Nazzjonalista li l-Power Station tal-Marsa kellha tingħalaq, il-Prim Ministru issa qal li din tkun tista' tingħalaq biss la darba jsir il-kejbil bejn Malta u Sqallija. Filwaqt li attakka b'qawwel proposti li tresqu quddiem il-Gvern fil-qasam tal-enerġija mill-kumpanija Sargas, fl-istess ħin qal li l-Gvern xorta se jkun qed jistudja u jikkunsidra din il-proposta biex jekk tagħmel sens imexxi fuqha. Lorenz Gonzi tkellem dwar il-qasam tax-xogħol, iżda l-darba oħra naqas milli jagħti spjegazzjoni dwar il-fatt li l-kumpanija Brażiljana Odebrecht din il-ġimgħa għalqet il-bibien tagħha. Dan meta ġimgħa ilu kien ftaħar li din il-kumpanija trasferiet il-kwartieri tagħha lejn pajjiżna. Lorenz Gonzi semma wkoll il-liġijiet tal-IVF u tal-koabitazzjoni. 5 snin wara li nxtara apparat tal-isptar biex fih ikun jista' jsir l-IVF li sissa baqa' qatt ma ntuża għaliex il-Gvern baqa' jkaxkar saqajh dwar din il-liġi, il-Prim Ministru issa qed jgħid li f'dan il-qasam sal-lum kellna ġungla. Peress li ma kenniex daw il-liġijiet, allura kellna ġungla. L-istess qal dwar il-koabitazzjoni, liġi li ilha mweda mill-Partit Nazzjonalista mill-1998. Mill-liġi tal-koabitazzjoni li wkoll liġi importanti għax sal-lum għandna ġungla. Waqt li fi kliem Lorenz Gonzi sissa da ma bdietx kampanja elettorali, għal aktar minn darba huwa stess qal li l-poplu għandu għażla ċara qudiemu.